In-numru ta' residenti Awċin b'impjieg full-time żdied b'1300 fl-aħħar 3 snin. Dan ifisser li kien hemm żieda ta' 9 persuni jaħdmu full-time kull ġimgħa, id-doppju ta' dik osservata fl-aħħar parti ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista. Dan wassal biex sa fl-aħħar iċ-ċifra tilħaq l-1300 impjegat. Dan ħareġ minn informazzjoni maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li għall-ewwel darba trattat l-impjiegi ġodda li nħolqu fil-Gżira Awċija. Din l-informazzjoni tindika li numru sostanzjali f'din iż-żieda kienu postijiet ta' xogħol f'Għawdex stess, b'mod partikolari fis-settur privat. Fil-fatt l-NSO innota li iktar minn nofs l-impjegati Awċini għandhom impjieg sikur mal-privat. Fost l-iktar setturi li ħolqu opportunitajiet ġodda ta' impjieg insibu l-qasam tal-lukandi u l-ħwienet, l-informazzjoni u l-komunikazzjoni kif ukoll il-manifattura. Konferma li l-gvern attwali qed jinvesti biex l-Awċin ikunu komdi fil-gżira tagħhom stess u jinħolqu ferm iktar opportunitajiet ta' xogħol. Fis-snin li ġejjin Għawdex se jkompli jgawdi mill-ikbar żewġ investimenti barranin, l-Iskola Medika Barts u l-Kumpanija Arestu. Dan fil-waqt li jkun hemm ukoll investiment ta' kważi 20 miljun euro għat-tieni fiber optic cable u hub kummerċjali ġdid li tħabbru fil-budget tal-2017 flimkien mal-link permanenti bejn Malta u Għawdex. Kollha inċentivi li se jsarfu fi żjed xogħol u ġid għall-Awċin.